Minn fjuri tas-siġar tal-larinċ, tal-bakkaljaw jew tal-mandolin għal-essenza li taf tfejjaq lek xi uġieħ ta' żaq jew ta' stonku l-ilma żgħar. Dal-istazzjon qasam il-fliegu żar ir-raħal pittoresk tax-Xarawdex fejn hemm familja li minn ġenerazzjoni għall-oħra ilha snin twal tagħmel l-ilma żgħar. Falqa biswit il-kamra li minn ġofija jagħmel din l-essenza, Lori Bajjada spjega kif jibda l-proċess delikat tal-ilma żgħar. L-ewwel għandna mdissiġra, naqta' minn dal-waraq u ż-żgħar tal-għarix tal-bakkaljaw. Tiġi ġi ħaġa kif naqta' ħara, mbagħad jibqa' dal-waraq kollu naqtew biex ikun nistgħu nipproċessaħ. Issa tajni 5 siġra, naqta'hom hekk biċċa żgħar. Nħallilhom l-wartu kellu l-warqa, ħallihom kun nistgħu nitpakkjuhom ġud distillator. Mill-proċess tal-weraq imbagħad jibda dak fejn isir ilma. Lori jgħidilna li flimkien ma' Ommu Sunta għadhom jużaw il-makkinarju l-antik qabel jitfgħuh ġo Tramunġani. Dak il-weraq u ż-żgħar li qtajna dak li rejkom, dak jien nitfgħu ġedin jgħidu l-borma. U dan hu d-distillatur tal-ilma żgħar, ma din jgħidu l-borma, nitfa' l-weraq. Ma titfa' ġax tibram l-ilma, għabek qed nimleħ. Ħalli hu jiġi jkun dejjem frisk, kuxin tela friskjum. U dejjem għadu jsejn bis-sistema l-antika. Issa bdejnilu l-ilmara, u għandu dejn, jidnejdu l-ħubza biex kolxin nibdillu l-friskjum, ikun dejjem frisk. Ħalliju l-mazar jaġi jibda joħroġ biex jinżilla ġal friskjum. Lori u familtu mal-unika nies f'Għawdex u fost il-ftit f'Malta li għadhom jagħmlu din is-snajja li tmur lura għal żmien żemżem. Lori qalilna li xbaqa jagħmel lil żgħar u l-weġa tiegħu għal fatt li xi darba din is-snajja purament Maltija qatt tispiċċa u tinqata' għal kollox. Bdejta għax tgħallimta mant missieri u missier tagħmel in-nonno tiegħi u ġejja minn tal-familja. Issa kemm ħandum għadni ma tistax tgħid, verament issib is-siġar. U tibqa' dejjem tagħmel u ssib lajnuna dejjem ħajbqa' nagħmlu għax hija fija ħammettilkom dan jien nagħmlu bħala hobby. U qiegħed xi jasal da żmien nkun qiegħed niblas biex nagħmel. Lori temm jgħid li l-ilma żgħar hemm innużah ukoll biex ifejjaq l-imsaren tal-annimali jew saħansitra jintuża bħala parti mir-riċetta tal-figolli, pasti jew kwarezzimal.